a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Natu bidu għal dina l-Ewkaristija fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu is-Santu. Amen. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Fil-waqt li nagħtu l-għodwa tajba lil kulħadd, ninġabru dal-għodu ħalli niċċelebraw dina l-Ewkaristija. Fejn llum fil-Vanġelu sejrin naraw li min jieħu l-mixja tiegħu bis-serjetà wara l-mulej Ġesu jista' jsib oppożizzjoni. U llum jgħidilna wkoll fil-Vanġelu li l-oppożizzjoni tista' tkun minn ġewwa stess, mill-familja stess. Allura akkosta kull persekuzzjoni aħna li nafu wara minn qegħdin mixjin nagħmlu kuraġġ għax huwa magħna. B'din ir-riflessjoni nagħtu bidu għall-Ewkaristija u nitolbu maħfra tan-nuqqasijiet tagħna. Ngħidu flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil, bil-ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħen għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, inti turi d-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq it-tajba. Inti tgħinhom jerġgħu jsibuha. Għamel li kull min jistqar li huwa nisrani biegħed minnu kull ma jtebba dan l-isem u jfittex biss dak li jagħmillu ġieħ bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jsaltan mal-Ispirtu is-Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien laħaq sultan ġdid fl-Eġittu li ma kienx jaf lil Ġuseppi u qal lill-poplu tiegħu: Araw, il-poplu ta' Wlied Iżrael kiber ħafna u sar aqwa minna. Ejjew nimxu bil-għaqal miegħu li ma jikbirx aktar u tqum xi gwerra jingħaqad mal-edewwa tagħna, jaħbad għalina u jitlaq il-barra mill-pajjiż. U għamlu mal-min tax-xogħol fuqhom biex jaksuhom b'xogħol jibes. U hekk lil Farawn bnewlu l-bniet tal-imħażen, Pitom u Ramsis. Imma aktar ma kienu jaksuhom, aktar kienu joktru u jixterdu u l-Eġizzjani bdew jitbeżżaw minn uliet Iżrael. U ġelu lil uliet Iżrael jaħdmu wiebes, imlewlhom ħajjithom bl-imrar u bix-xogħol jiebes fit-tafal u l-madum u bix-xogħol fir-raba.
F'kull xogħol li kienu jqabduhom kienu jħaddmuhom bl-aħrax. Il-farawn imbagħad ordna lin-nies kollha tiegħu u qalilhom ixħtu fix-xmara s-subien li jitwieldu u ħallu l-bniet kollha jgħixu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej flimkien. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Li ma kienx il-mulej magħna ħajjejt hekk Iżrael. Ħajjin kienu jibilewna meta nxtelu blada palina flimkien. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. L-ilma kien jerriqna, il-wiet kien jgħaddi minn fuqna kien jgħaddi mewġ tal-ilma qawwi. Imbierek il-mulej li ma telaqniex priża għal sninhom flimkien. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Ħajjitna bħala sfur ħelset mill-ixbiek tan-nassaba. Ix-xibka tqattet u aħna ħrabna. L-għajnuna tagħna f'isem il-mulej li għamel is-sema u l-art. Flimkien, l-għajnuna tagħna f'isem il-mulej. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa, għax tagħhom hija s-saltna ta' smewwiet. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Mela f'dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: Taħsbux li jiena ġejt inġib il-paċi fuq l-art. Ġejt inġib mhux il-paċi imma s-sejf. Iva, jiena ġejt nifret il-bniedem minn missieru, lil-bint minn omma u lil-mara minn żewġa. U l-bniedem ikollu n-nies ta' daru stess edewwa tiegħu. Min iħobb il-missieru jew l-ommu iżjed minni ma jistħoqlux li jkun miegħi. Imma min iħobb il-libnu jew lil-bintu iżjed minni ma jistħoqlux li jkun miegħi. U min ma jerfa' s-salibu jimxi warajja ma jistħoqlux li jkun miegħi. Min isib il-ħajtu jitlifha, u min jitlef ħajtu minħabba fija dan isiba. Min jilqa' lilkom jilqa' lili, u min jilqa' lili jkun jilqa' lil dak illi batni. Min jilqa' profeta għaxu profeta, ħlas ta' profeta jieħu, u min jilqa' bniedem ġust għaliex huwa ġust, ħlas ta' wieħed ġust jieħu. U kull min jagħti imqar ta' ilma frisk il xi ħadd minn dawn l-iżgħar għax huwa dixxiplu tassew ngħidilkom illi ma jitlifx il-ħlas tiegħu. Meta mbagħad Ġesu temm dawn it-twissijiet li 12 id-dixxiplu telqu minn hemm biex jipritkaw fil-bliet tagħhom. L-aħwa din hija l-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. It-talim tal-Evanġelju inaddafna minn ħtijietna. Bil-għajnuna Talla, hekk dan ix-xahar qiegħed niċċelebra l-40 anniversarju mill-ordinazzjoni saċerdotali tiegħi. Kien fis-7 ta' Lulju 1985, skużawni, li fil-konkatedral ta' San Ġwan il-Belt kien dak iż-żmien Monsinjur Giuseppe Merċieqa.
U niftakar fir-riflessjoni li kien għamel l-Arċisqof dakinhar fost l-oħrajn għalilna sentenza li bqajt niftakarha ċabċpulhom illum għax illum hija l-festa tagħhom. Il għaliex min jaf kemm għad iridu jirċievu persekuzzjoni. U jekk naraw ftit mad-dinja kollha fi żminijietna anke llum is-saċerdot ukoll qiegħed jiġi ppersegwitat, verissimu. Illum jiġi dan il-Vanġelu ta' San Mattew, kapitlu 10 u 11, u x'jgħidilna? Jitkellem minn dawk li jimxu wara Ġesu, li jaċċettaw dan iċ-challenge, din l-isfida. U jgħidilna li min jimxi warajh irid iħabbat wiċċu ma' disgwit, irid iħabbat wiċċu ma' konflitti, ma' diviżjoni, saħansitra anke konflitti mill-familjari tiegħu. Smajna fil-Vanġelu llum. U l-segwaċi tiegħu Ġesu jgħidilhom illi miegħu m'hemmx triq tan-nofs u jgħidilna jew miegħi jew kontra tiegħi. Ma nistgħux nagħmlu kompromessi jekk aħna għażilna illi nimxu wara Ġesu. Jiġifieri, Ġesu rid ikun il-prijorità, in-number one fuq kollox u fuq kulħadd. Jgħidilna infatmu minn kollox, minn persuni u anke minn affarijiet materjali li forsi għalikom huma prezzjużi. Ħallu lili biss priorità. Il-mulej huwa ħafna prezzjuż u l-mulej għajdilna jiena naf irroddilkom, impattilkom għal 100 darba iktar. U llum hekk jiena nista' ngħid li wara 40 sena xut ta' dan, x'jiġifieri. Ma jfissirx li ma kellix kriżijiet, li ma għaddejtx minn mart, minn inċidenti. Ma jfissirx li aħna esklużi minn dak kollu li l-umanità tgħaddi minnu. Imma llum wara 40 sena li ninsab hawnhekk hija diġà turija ta' ringrazzjament lil Alla għax Alla wera ħniena miegħi. Jiena li jiena midneb, li jiena bħalkom. Alla wera ħniena kbira miegħi. Meta nara li joħod minn sħabi diġà mietu, hemm oħrajn li sfortunatament ħallew is-saċerdozju, hemm oħrajn li għaddejjin minn kriżi wkoll. U jiena ngħid li qiegħed hawnhekk illum li ċċelebra din l-Ewkaristija hija mhux biss grazzja imma hija miraklu. Il-miraklu li jseħħ kuljum fil-ħajja tiegħi. U jiena lil Alla kuljum ngħidlu x'inroddlok mulej, jew aħjar inrodħar lil mulej għal ġid kollu li inti għamilt miegħi. Irrodlok ħajr. Qabel nagħlaq fis-7 ta' Settembru il-Papa Leone XIV se jippreżentalna żewġ żgħażagħ. Wieħed ta' żminietna u l-ieħor ta' 100 sena ilu ma' tnejn huma żgħażagħ. Wieħed huwa Carlo Acutis u l-ieħor huwa Pier Giorgio Frassati li se jiġu kanonizzati għad-Disin. Pier Giorgio Frassati miet żagħżugħ ta' 24 sena, kważi 100 sena ilu. Kien jgħin lill-foqra fil-mandraċ, lill-morda, l-orfni, il-vittmi tal-ewwel gwerra dinjija. Però kull jum kien jitmantna bl-Ewkaristija u kien jgħaddi anke l-jieli fl-adorazzjoni. Ma jfissirx li da ma kien jagħmel xejn iktar fil-ħajja tiegħu, għaliex kien engineer, kien sportiv ħafna, jixxabbat mal-muntanji u kien iħobb l-art u l-mużika. Organizza anke release għaż-żgħażagħ u miet iqassam il-mediċina u anke l-injections lill-morda avolja u kien marit. Pier Giorgio Frassati. Huwa xempju ta' xi ħadd li jiddedika ħajtu lil Kristu
Liħor huwa ta' żminijietna miet xi 16-il sena ilu bil-lewkemija Carlo Acutis ta' 15-il sena żagħżugħ ħalla din il-ħajja. Kien wiżar tal-kompjuter, kienu jsejħulu l-influencer ta' Alla. Żagħżugħ modern fil-fatt min imur Assisi fejn hemm l-urna tiegħu narawh żagħżugħ ħelu, jisurieqet, libes il-jeans, t-shirt modern u anke tennis shoes ukoll sabiħ. Huwa ispirazzjoni għaż-żgħażagħ fid-dinja tal-lum. L-aħħar kelma. Quddiem dawn iż-żewġ ċieda żgħażagħ li qed jippreżentalna l-Knisja, illum anke jien nixtieq f'isem il-Knisja nagħmel appell lill-ġenituri, lill-għalliema, l-edukaturi tat-tfal u anke tal-adolescenti li minflok ma noqogħdu nitħassbu u ninkwetaw fuq iż-żgħażagħ tagħna ejjew inkomplu ninvestu fiż-żgħażagħ tagħna il għaliex bħalna jistgħu jkunu sfruttati fi żminijietna fid-dinja tal-lum, però daqshekk ieħor iż-żagħżugħ li jgħid iva lil Kristu jista' illum ukoll jagħmel ħafna ġid. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. Naddu għat-talbiet, illum nitolbu flimkien u ngħidu kebbes qlubna bin-nar ta' mħabbtek mulej. Kebbes qlubna bin-nar ta' mħabbtek mulej. Nitolbu għall-Knisja biex bil-kelma u bil-għażliet li tagħmel ta' tixjida tal-imħabba u l-fedeltà lejn l-arus tagħha Ġesu. Nitolbu. Kebbes qlubna bin-nar ta' mħabbtek mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja sabiex nifhmu li l-vera paċi mhijiex biss xewqa ta' tranquillità, imma passjoni għal verità u ġustizzja. Nitolbu. Kebbes qlubna bin-nar ta' mħabbtek mulej. Nitolbu għal dawk li huma fil-bżonn sabiex isibu fostna min jgħinhom u min jilqagħhom. Nitolbu. Kebbes qlubna bin-nar ta' mħabbtek mulej. U nitolbu wkoll mulej għal dawk li huma mżejna bl-imħabba ta' miż-żewġin, ġenituri, ulied, familjari u ħbieb li tkun tirrifletti l-imħabba ta' Kristu. Nitolbu. Kebbes qlubna bin-nar ta' mħabbtek mulej. Nitolbu wkoll illum mulej għal dawk li ħallewna, speċjalment dak iż-żagħżugħ Jan li nafuh sew il-kulleġġ ta' De La Salle, mulej fil-waqt li tagħti l-glorja tal-ġenna lilu, li tolbok ukoll li tieħu ħsieb il-ġenituri u l-familjari tiegħu. Nitolbu. Kebbes qlubna bin-nar ta' mħabbtek mulej. Ilqa' mulej dawn it-talbiet watina l-Ispiritu Qaddis tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Amen.
nitolbu l-aħwa li dan is-sagrifiċċju joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqamu lejn dik is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħarismu lejli l-offerta li l-Knisja qiegħda tagħmillek u għamel lill poplu tiegħek jieħu minnhom is-saħħa u jikber fil-qdusija bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna il-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. L-aħwa hija ħaġa verament sewwa u xierqa. Li aħna f'din il-għodwa jinġbarna biex il-Alla iroddulu ħajr. Il-mulej ma jeħtieġ it-tifħir tagħna imma jagħtina il-grazzja biex minn qalbna irroddulu ħajr. Għax jekk il-ġieħ li nagħtuh ma jżidlu xejn fih innifsu imma lilna jiswilna għal ġid tagħna. Għalhekk ninaqdu mal-anġli, mal-qaddisin li fis-sema jadurawh u jgħidulu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għola ta' smewwiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Mulej, inti l-qaddis, inti huwa l-għajn ta' kull dusija. Nitolbu l-barka tiegħek fuq dan il-ħobs u dan l-imbit. Għamel li jsiru għalina il-ġisem u id-dem ta' ibnek il-Aziz. F'dik il-lejla meta Ġesu kien imdawwar mal-aħwa, ħa fideħ il-ħobs, għamel talba tarat il-ħajr, birek, qasam, tal id-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Imbagħad wara li kla Ġesuha il-kalċi bl-imbit, talab, radlek il-ħajr, nawilulhom għalilhom ħudu, jixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. L-aħwa dan huwa l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. U dak li qegħdin niċċelebraw illum huwa t-tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Aħna nofrulek dan il-ħobs tal-ħajja u dal-kalċi li salvana. Irrodulek il-ħajra li xoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Mitxa kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna ġisem wieħed, lirna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja li hija mxerda mad-dinja kollha. Nitolbu għall-insara persegwitati u għall-umanità li qiegħda tbati minħabba l-gwerer. Ftakar fil-qaddej tiegħek il-Papa Leone 14, nitolbu għall-Arċisqof tagħna Charles, għall-Isqof Joseph u l-Isqof Anton, għas-saċerdoti, għall-missjonarji u għall-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll mulej fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, daħħalhom mulej fil-glorja tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll għatina l-wirt tal-ħajja ta' dejjem ma' Marija, ma' raġel ġus tagħha San Giuseppe, ma' l-apostlu, ma' l-qaddisin li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk
بجزو كريستو ابنك، بكريستو، ما كريستو، في كريستو ينعطى ليلك alla missir li tista' kollox. Flimkien ma l-Ispiritu is-Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. L-aħwa miġburin flimkien ejjew nkomplu nikkommettu il-ħajja tagħna bil-mixja tagħna bis-serjetà wara il-mulej Ġesu. Missirna li inti fis-semawit jitqaddis ismek, tiġi saltanatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Mulej f'din it-talba tlabniek eħlisna mid-deni. Għatina fit-tjieba tiegħek il-paċi fid-dinja tagħna biex inkunu ħielsa mid-dnub, mħarsa mill-inkwiet. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu li l-apostli għattilhom ejjew għandi u jiena nagħtikom is-siliem, il-paċi. Tħares lejn dnubietna mulej maħares lejn il-fidi ċkejkna tagħna. Għatina s-siliem u l-għaqda li inti trid fina. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew issa bħall-aħwa nagħtu l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Ħaruf tal-Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. U ti danu il-ħaruf tal-Alla, danu dak li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħin aħna li ġejna mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Riċevejna mulej id-doni tiegħek. Nitolbu li nersqu sikwit lejn dan is-sagrament li kattar fina l-qawwa s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U issa iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu is-Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum.
It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. L-lum kien moment ieħor importanti f'mixja li bdejna issa għaddejja madwar dawn l-aħħar 4 snin fejn qed nippruvaw li dawk kollha li b'xi mod għandhom x'jaqsmu mal-vokazzjonijiet nippruvaw li naħdmu iktar flimkien u li anke nippruvaw li l-ewwel aħna stess nirċievu daqsxejn formation u flimkien nippruvaw naqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hemm diversi forsi sfidi ġodda manka opportunitajiet li rridu nagħtu iktar kasom. L-oħrajn issemmit ħafna pereżempju l-lingwa li aħna rridu nużaw jew li nbidlu biex nikkomunikaw iktar ma' dawk li minnhom il-mulej se jkun qed isejjaħ li nifhmu anke l-kuntest u l-kultura li huma jgħixu fih u li naraw ukoll kif nistgħu naħdmu iktar flimkien. Hekk jidher li forsi din fil-passat ma kienx qiegħda ssir biżżejjed u issa jsuqbilna flimkien li tajjeb li aħna naħdmu flimkien kollha kemm aħna għaliex flimkien ukoll nkunu xhieda tajba għal dawk li l-mulej qiegħed isejħilhom għal din il-ħajja partikolari jew din is-sejħa partikolari hekk huma hopefully b'dik ix-xhieda li jaraw jitħajru wkoll li jgħidu iva s-sejħa li qed jagħmlilhom il-mulej. We were talking about vocation in the Church of Malta. Vocation we always talk about not just priests and religious, but also vocation to married life, to the single life, how we can follow Jesus more closely. And I just saw so much enthusiasm among the religious to work together, to do better, to learn how to communicate with the newer generations, with the younger generations, and to really bring God into their lives and to serve the church and the local community. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu is-Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna, eħlesejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma' talb tagħna. Ġesu twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-dunubietna, eħlisna d-dunubietna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru, l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritin fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Is-silim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-dunubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Tieni misteru tal-ferħ. Marija marit iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int fis-sema iqda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħelisna mid-deni. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Silima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik ismat tal-btana. Ġesu twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tal-ferħ meta Ġesu twilet fil-art ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikull li trid fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liban u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna, għalik ismat tal-btana, Ġesu twilet għalina, rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba' misteru tal-ferħ. Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil-binhom Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina
u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha u l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tal-ferħ. Marija u Giuseppi tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju mad-dutturi. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li tritin fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-silima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa,
imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik isma' talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-dunubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, om tal-ħniena ħajja ħlewwa, tamatana slima lik lilek ingħajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nittniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lina dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħniena, u lina wara dan it-turfnament il-Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġni Marija. Tlob għalina qaddisa Ummalla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu, li tolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritin fis-sema egda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Is-slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju, għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu ilqa' it-talb tagħna. Kristu ilqa' talb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Ummalla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om mhux
xebba, Itlob għalina. mittama, Itlob għalina. li żjed safja, Itlob għalina. li żjed nadifa, Itlob għalina. bla teba, Itlob għalina. li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. tal-aġeb, Itlob għalina. tal-parir it-tajjeb, Itlob għalina. ta' min ħalaqna, Itlob għalina. ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollok għaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull qima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħniena, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. amara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tjieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka ta' rabta l-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. kewba ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraċ tal-migranti, Itlob għalina. faraċ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġili, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġini, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella is-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrilna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Tlob għalina għaddisom Alla, Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu, għatililna għaddeja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġini inkunu dejjem meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu l-lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġelu. San Mikiel Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra t-tnassis u l-ħażen tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirt ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Giuseppe. Silma lik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġini Marija li l-akalla fdalek il-libnu fik Marija għedet il-fiduċja tagħha mija Kristu trawwem bħala raġel adult mqaddex Giuseppi kun missier għalina wkoll mexxina fit-triq tal-ħajja għaqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla edam dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġin Uomm, imbirek San Giuseppe Parus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġili u l-qaddisin kollha tiegħu.